Hemm bżonn li l-industrija ssir aktar professjonali li kulħadd jaħdem aktar fuq level playing field. Hawn ħafna nies li jieħdu kuntratti biex jagħmlu proġetti u ma jeħdux ħsieb is-sigurtà fuq il-post tax-xogħol. Irridu serjetà u xogħol kif suppost. Sostna dan il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin Michael Stivala kif ġiet ippreżentata sezzjoni ġdida fih dan l-MDA b'kollaborazzjoni mal-kumpanija checkyourtraders.com. Stivala sostna li l-assoċjazzjoni mhux qed titlob illi tiżdied il-burokrazija iżda stqarr li f'ċertu setturi għandu jiġi żgurat illi tkun rikjesta liċenzja fost oħrajn għall-kuntratturi għaliex kif inhi s-sitwazzjoni kulħadd jista' jixtri l-makkinarju illum u jibda jwaqqaw jibni mill-għada. Ilna diversi snin illi qegħdin nimbuttaw biex jiġu introdotti liċenzji lill-kuntratturi tal-bini u lill-kuntratturi li jwaqqaw il-bini. Sfortunatament għadda ma wasalniex, ħanibqgħu nibbuttaw biex dan liċenzji jidħlu u kif qed nagħmlu mal-kuntratturi illum kuntenti ħafna li għamilna dissezzjoni ġdida ta' traders li huma negozjanti ta' snajja, electricians, plumbers, tajri, kull min jagħmel ix-xogħol tal-finishings. Aħna nixtiequ li dan nies illum jiġu wkoll irregolizzati. Michael Stivala saħaq li dan mhux aċċettabbli fuq il-ġirien ta' siti ta' kostruzzjoni u insista illi l-konsumatur għandu jkun protettu grazzi għal din il-kollaborazzjoni huwa proprju ċittadin l-aktar illi se jkun qiegħed igawdi. Il-konsumatur ħafna drabi iqabbad ma jkunx jaf li jekk dan huwiex service provider tajjeb jew le, allura qegħdin nispjegaw lill-konsumatur isma' dan huwa serju, dan għandu rating tajjeb. Allura tqabbad lilu biex ikollok iktar serħan tal-moħħ. L-MDA se tkun qed tħeġġeġ lill-membri tagħha li issa tista' tajġej mill-spektrum sieħ tas-settur sabiex jivverifikaw min jaħdmu ma' dan is-sit sabiex il-konsumatur ikun moqdi b'mod professjonali. Sfortunatament ħafna drabi Malta ċertu konsumaturi jispiċċaw illi ma jmorrux tajjeb ma' traders, smajna mbarra ħafna stejjer u aħna bħala assoċjazzjoni ma nixtiequx li jisru dal-affarijiet. Illum b'dis-section ukoll l-MDA bażikament qiegħda tirrepreżenta lil kulħadd lil min qiegħed fl-industrija tal-proprjetà. Tlaqna mill-iżviluppaturi, daħħalna l-kuntratturi, kull tip ta' kuntrattur, daħħalna l-estate agents, għandna l-condominium companies u llum dis-sezzjoni nista' ngħid illi għaqadna l-industrija kollha taħt l-assoċjazzjoni tagħna. Indirizzat il-konferenza Lauren Rampli minn Check Your Traders fejn saħet li sfortunatament f'din l-industrija huma dawk illi ma jimxewx bis-sow illi għamlu ħoss u mhux dawk ta' rida tajba illi huma bil-qabda aktar. Ja saħet illi grazzi għal din il-kollaborazzjoni se jkun qed jiġi żgurat aktar li l-konsumatur jingħata valur serju għal dak illi jħallas kif ukoll serħan il-moħħ.